Id-Dipartiment tas-Saħħa jagħmel sejħa ta' kuntratt sabiex fi żmien 8 ġimgħat jinbena sptar ta' 90 sod oħra tal-kura intensiva ġdid fil-konfini tal-Isptar Mater Dei. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Chantar spjegat li dan l-isptar hemm bżonnu bilan li tiżdied il-kapaċità tal-kura intensiva li għandu pajjiżna. Qed nispeċifikaw li dan il-prefabricated hospital se jkun fil-maġġor part assoluta tiegħu ITU beds li bħalissa għandna ġo Mater Dei, imma rridu nkunu lesti li il-limiting factor tal-proċess bħalissa ma jkunux is-sodot tal-ITU. Spjegat ukoll li huwa importanti li dan l-isptar li se jkun magħmul minn materjal prefabbrikat ikun mibni fil-konfini tal-Mater Dei. Dan l-isptar huwa importanti li jkun qrib Mater Dei minħabba li l-clinicians ikunu qrib ta' dan l-isptar ukoll, ma jkollhomx ħafna traġitti min-naħa l-oħra biex jilħqu l-pazjenti. Chantar komplit tispjega li dan l-isptar se jkun fih żewġ swali ta' pazjenti ta' dipendenza għolja, żewġ taqsimiet tal-ITU, emerġenza, kamra mortwarja, kif ukoll faċilità li tipprovdi l-ikel għal madwar 120 ħaddiem. Dawk li jirbħu dan il-kuntratt li se jagħlaq il-ħamis f'nofsinhar se jkunu qed jorbtu lilhom infushom li jlestu dal-proġett fi żmien 8 ġimgħat u se jkun hemm multa ta' 50,000 euro għal kull jum li jdum ma jitlesta. Chantar komplit tispjega li l-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi mexxiet proġetti bilan li jissaħħaħ ir-rispons tal-Gvern kontra l-COVID-19. Apparti xogħol ta' reklutaġġ ta' professjonisti tas-saħħa, bħalissa din il-fondazzjoni qed taħdem mingħajr waqfin biex tlesti żewġ ċentri fejn isiru t-testijiet għal dawk suspettati bil-virus fil-Park and Ride ta' Pembroke u fil-Heliport tax-Xewkija Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.